Waħna mela aħna Richmond dejjem kellna servizz fejn in-nies jiċemplu. Sewwa ċemplu għall-għajnuna, ġifieri nies mill-pubbliku. U jekk taqbad in 30 years, 10 rolling years, pre-COVID, ġifieri any 10 years, l-average fis-sena kienu jkunu 400 to 600 callers, individual callers a year. So we used to help 400 to 600 Da minn meta bdejtu Minn 93 il-servizz sa 2020, sa 2019. dejjem l-istess numru kien. Le, mhux dejjem l-istess Bej, numru. Jekk tagħmilha Dak il-bracket il-numru beda jikber ma' żmien dejjem Sewa. sewwa. Ġifieri kien hemm waħda mis-sena li kienet anomala ma naf għalfejn għax għamilna il-programm ta' Xarabank. Konna għamilna programm ta' Xarabank darba u f'temp ta' xar irċevejna 600 telefonata. Mela nies kellhom bżonn jitkellmu. Il-nies kellhom bżonn jitkellmu, iva, dak kien naħseb 2017 jew 2016. Imma xorta l-average dejjem kien bej 400 u 600. Issa, is-sena l-oħra, ċemplu 13,000 persuna. Nies individwali? Ma no. Ġifieri, Is-sena l-oħra, f'sena waħda? sena waħda. Ma ċemplu u ċett, ġifieri ċett u ġifieri ara x'qabża kien hemm. U x'inhu l-iktar ħwejjeġ li qed ikunu problematiċi minn xi tibgħatu n-nies? Ħafna li jekk tara d-data tagħna, relational problems, problema ta' relazzjonijiet, ansjetà, ġifieri l-ansjetà żdiedet ħafna u n-nies tajb li jkunu jafu jekk inti tagħmel perjodu ta' ansjetà twil jista' jkun li mbagħad you become depressed. So xi ħaġa li n-nies li jistgħu jagħmlu li jarfu s-sintomi kemm jista' jkun malajr u tmur tfittex lajnuna. Dik hija xi ħaġa oħra fil-mart mentali li kienet problema. Ma nafx x'inhi issa x'jgħidu x-riċerka tajt, imma sa ngħidlek xi tipo 7 snin ilu in-nies biex ifittxu l-għajnuna kien jdumu 4 snin. 4 snin ibagħtu 4 snin ibagħtu. 4 to 10 years. Hemm kien ovvjament minn kien ifittex għajnuna qabel. Imma xi ħaġa oħra tajba li nkunu nafu hija li jekk inti tfittex għajnuna mill-ewwel il-prognosis ħafna ħjar. Għax inti immaġini kollok jinnaf Marta l-Kliwi per eżempju. Marta l-Kliwi jew jinnaf fid-diabetu ma tfittix l-għajnuna, mhux ovvja li ħataħkbek iktar il-marda, l-istess il-mart mentali, għax again moħħna qiegħed f'ġisimna mhuwiex waħdu jiflowt hemmhekk, jiġifieri huwa parti mill-organi tagħna li għandna bżonn nieħdu ħsieb ukoll. U il-differenza hija li il-marda timmanifesta fl-imġiba tagħna. Dik hija l-iktar parti komplikata jena nsib ustra, għax niftakarni qed nipprova ntejjeb ir-relazzjoni tiegħi ma' moħħi, speċi kont qed nagħmel il-meditazzjoni, kont qed nuża xi psychotropics tipo strattera ħabba l-ADHD u dal-affarijiet. Però minkejja li pereżempju stajt nagħmel monitoraġġ ta' naf il-fwiet, il-values tal-fwiet, nista' nagħmel monitoraġġ ta' kemm għandi zokkor fid-dem, il-kolesterol kif qiegħed, il-lipids fid-dem kif qegħdin kollox. Imma meta kont nistaqsi l-psikjatra masma, jiena nista' nagħmel test biex nara kemm għandi serotonin f'moħħi, kemm għandi dopamina f'moħħi, kemm Le. Allora kif nista' biex ara kemm diffiċli l-affarijiet. Diffiċli ħafna. Biex jiena irrid impoġġi bil-qeda miegħek. Għandi nofsija miegħek. Ħattot tistaqsini mistoqsijiet, jien qed niftakar eżatt kif ħassejtni dal-aħħar 3 xhur għax narak darba kull 3 xhur lilek. U minn mill-ispjega tiegħi sa jekk ma nkunx artikolat pereżempju biżejjed, jew jekk għandi l-memorja ma sservinix biżejjed. U mbagħad biex nimmitigali kont sibt li għadna nagħmel iżomm dajeri. Iżomm dajer, tot tikteb kull jum biex ta' il-relazzjoni tiegħek ma' moħħok kif inisejra.
il-psikjatri għandhom ġifieri mhux faċli, Le, mhux faċli Mhux xejn, faċli at ovvja. all. U wkoll inti anzi tartikola ruħek sew. Imma hemm nies li huma morda severament li ma jistgħux jgħidulek qed inħossek. Jew qed xejn ma is-sintomi ma jgħiduhomlokx. Jiena ġieli akkumpanjajt nies li il-psikjatra ngħidlu jien xi nara jien. Ftit mill-klijenti tagħna, xi nara jiena differenti jew u ġieli jkunu fine tuned, ġifieri il-psikjatri tajbin, ikunu fine tuned dal-persuna u vera jagħmlu xogħol tajjeb. Imma mhux faċli, vera mhux faċli, x'bagħad inti tittati il-mediċina skont xi ħaġa li m'intix ċert kif għad tibgħat tagħmel blood test. Mela, tlaqna?